Fil-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis nilqgħukom mid-djar tagħkom f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għal din il-Quddisa. Hekk illum qegħdin niċċelebraw flimkien ir-raba' ħadd tar-Randan. U f'dan ir-Randan niltaqgħu ma' Ġesu ifejjaq wieħed għami. Ejjew nitolbu l-mulejjenna biex dan is-sagrament li ser niċċelebraw jiem is-santwarju intom mid-djar tagħkom ineħħilna xi jama li aħna qegħdin inġorru. Ejjew nagħmlu dit-talba tagħna fil-kuntest ta' dak li qegħdin ngħixu, tal-virus li għandna madwarna. U biex nitħejjew tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina, mulej ħnina. Inti raj tajjeb li taraf lin-nax tiegħek, Kristu ħnina. Int li tmur tfittex dejjem in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek lill-bnedmin permezz tal-verb tiegħek. Għamel li l-poplu nisrani jitħejjab qima kbira u f'fidi mħeġġa biex jiċċelebra il-festa solenni tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Samwel: imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibatek għan Ġessel Benjamita, għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Ġara li malli wasal Samwel ra lil Eljab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu, għax jiena diġà warrabtu, għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem, dak biss li jidher fil-għajn imma l-qalb. Ġessa resaq quddiem Samwel 7 minn uliedu. Imma Samwel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn, u s-sokta jgħidlu: dawn huma t-tfal kollha. Ġesse wieġbu: għad fadal iż-żejr qiegħed jira n-naġ. U Samwel qal lil Ġesse: ibgħat għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bagħat għalih u ġiebu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: u idilku għax dan hu. Samwel ħa f'idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqedni, ħdel l-ilma fejn nistrieħ jaħodni, hemm u jirrejjaqni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu.
imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara, għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għaslux tiegħek huma jwensuni. Int ħejji mejda għalija quddiem l-għedewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Miegħi iva jimxu it-tieba u l-ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Qari mill-littra San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom kontu darba dlam, immissi intom dawl fil-mulej. Ejxu tawliet id-dawl li intom. Frott id-dawl jinsaf f'kull ma hu tjieba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Fittxu li tarfu dak li joġob il-mulej u tissieħbux fl-emejjel ta' dlam bla frott, imma ikxfuhom fil-beraħ. Għax dak li qegħdin jagħmlu huma bil-moħbi tistħi imqar jekk issemmih. Imma meta wieħed joħroġhom fil-beraħ id-dawl juri kollox. Għax kull ma jidher hu dawl, għalhekk jingħad stemba ħint li jintriqed u qum mill-imwiet ħalli jiddi fuqek Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lill-Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kif kien għaddej Ġesu, lema ħraġel a'ma minn twelidu. U d-dixxiepli tiegħu staqsewh, Rabbi, dan twilet a'ma għax dineb hu stess, jew għax dinbu l-ġenituri tiegħu. Ġesu jieġeb, mhux għax dineb hu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar, jeħtieġilna nagħmlu x-xogħol ta' dak li batni biex jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Sakemm għadni fid-dinja, jien hu id-dawl tad-dinja. Kif qal dan beżaq fl-art, għamel minnu qisu tajn u delek bih għajnejn ir-raġel a'ma u qallu, mur inħassel fil-menqa ta' Silwam. Din tfisser il-mibgħut. Mela dak mar inħassel u ġijara. Il-ġirien u dawk li s-soltu kienu jarawh għax hu kien tallab qalu, dan mhuwiex dak li kien joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi wħud qalu iva hu, oħrajn qalu le, imma jixbħu. Iżdu qalilhom jiena hu. Qalulu, mela kif infetħulek għajnejk? Weġibhom, wieħed raġel jgħidulu Ġesu għamel ftit tajn, dilik li għajnejja bieħu qalli, mur fis-silawam u nħasel hemm. Mort iħsilt u ġejt nara. Qalulu, fejn hu dan ir-raġel? Qalilhom ma nafx. Lil dan il-bniedem li fl-modi kien a'ma ħaduh għand il-Fariżej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnejn l-a'ma, inserta kien is-sibt. Il-Fariżej ukoll staqsew mill-ġdid lill-a'ma kif sar jara u qalilhom, qed li ftit tajn fuq għajnejja, mort ninħasel u issa qiegħed nara. Xi wħud mill-Fariżej qalulu, dan il-bniedem mhuwiex ġej mingħand Alla għax ma jħares is-sibt. Iżda oħrajn qalu, kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjal bħal dawn? U ma qablux bejniethom. U reġgħu qalu lill-a'ma, int x'jidherlek minnu?
issa li fetaħlek għajnejk, għalilhom dak profeta. Il-Lut ma kinux jemnu li ju kien ama u ħaddawl qabel ma batu għal ġenituri ta' dak li sar jara u staqsewhom. Dan li intom qegħdin tgħidu li twilet ama, dan binkom? Mela issa kif ġie jara? Il-ġenituri tiegħu wieġbu u qalulhom, nafu li dan hu t-tifel tagħna u li twilet ama, imma kif issa ġie jara dan ma nafuhx, u anqas ma nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu, ħajitkellem hu għalih innifsu. Il-ġenituri tiegħu wieġbu hekk għaliex besew mill-Lut. Għaliex il-Lut kienu ġa ftehmu bejniethom li jekk xi ħadd jistqar li Ġesu il-Messija isib ruħu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk li l-ġenituri tiegħu wieġbu żmien għandu, staqsu lilu. Għal darb'oħra nerġgħu bagħtu għal dak li kien għama u qalulu, għati glorja lill-Alla. Aħna nafu lil dan il-bniedem huwa widneb. Dak weġibhom, jekk huwiex midneb ma nafx, ħaġa waħda naf li jien kont tama u issa qiegħed nara. Qalulu, immu għamillek? Kif fetaħomlok għajnejk? U weġibhom, ġattilkom u ma smajtux, xi tridu tisemgħu iżjed? Jaqgħu tridu intom ukoll issiru dixxiepli tiegħu? U qabdu jgħajruh u jgħidulu, dak int dixxieplu tiegħu. Aħna ta' Mosè dixxiepli. Aħna nafu li lil Mosè kellmu Alla, imma dan ma nafux minn fejn hu. Weġibhom ir-raġel u qalilhom, sewwa, hawn qiegħed il-għaġeb li intom ma tafux minn fejn inqala u madankollu li fetaħ li għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' mill-midinbin, iżda mbagħad jekk wieħed ikun qim lil Alla u jagħmel ir-rida tiegħu lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed għama mitwelid. Li kieku dan ma kienx ġej mingħand Alla, xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Imbagħad qabżu u qalulu, insa tgħallem lilna, int li twelid nubit waħdek, u keċċewh il-barra. Ġesu sama li keċċewh il-barra, sabu u qallu, temmen int f'bin il-bniedem? Dak wieġeb u qallu, min hu mulej biex nemmen. Qallu Ġesu, mhux biss rajtu, imma huwa dak stas li qiegħed ikellmek. Qallu, nemmen mulej, u nxteħet għal kubteħ quddiemu. Imbagħad Ġesu qal, jiena ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq, biex min ma jarax isir jara, u min jara jama. Xi wħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħuh jgħid dan u staqsewh, aħna il-koll omja? Weġibhom Ġesu, li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dan id-dnub. Immissa qegħdin tgħidu aħna naraw. Mela d-dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Hekk hu teleżiż xejn inħarsu l-enda l-Vanġelu pjuttost twil li għadna kemm qrajna, niftakru minn xi aħna magħmulin aħna l-bnedmin. Jekk immorru lura anke lejn l-istess ħolqien, niftakru jew l-istorja tgħidilna li l-mulej li l-bniedem u magħmul minn żewġ elementi. Minn banda għandek it-tajn li l-mulej joħloq ġisem mit-tajn, imbagħad dak it-tajn Alla jitfa' n-nifs tiegħu u hemmhekk isir il-bniedem. Issa xi naqraw il-Vanġelu tal-lum, nindunaw li anke f'dan l-att salvifiku li għamel il-mulej, f'dil-lama ta' dan ir-raġel li ġie imfejjaq, nistgħu ngħidu hemm l-istess proċess
qed jiġi ripetut. Hemm xi ħaġa tad-dinja u hemm ukoll xi ħaġa ta' Alla. Mill-ġdid hemm it-trab tal-art u l-bżieq ta' Ġesu li jingħaqad flimkien u li jitpoġġa fuq għajnejn dan l-ama. Però hemm element ieħor. Hemm element sottili ħafna. Ġesu x'inġie biex isalva lil dan l-ami mill-ama tiegħu ma mponix li hu jibda jara. Imma ħallih fil-libertà u talab minnu wkoll li jagħmel il-parti tiegħu. L-istess bħalma Alla għamel fil-ħolqien. Alla ħalaq il-bniedem imbagħad ħalla lil kull wieħed waħda minna fil-libertà biex nażlu jew lilu jew nażlu lid-dinja. U nistgħu ngħidu lil dan l-ama Ġesu ta' ftit ħowwerk. Kellu jmurru u jintefa' fl-għadira li jindikalu Ġesu. Allura Ġesu nistgħu ngħidu qisu għamel il-parti tiegħu u dan l-ama biex jiġi liberat rid jobdi il-kelma ta' Ġesu. U l-istess nistgħu ngħidu fil-ħajja tagħna f'din il-mixja li qegħdin nagħmlu fir-Randan. Is-salvazzjoni Alla ta'inna. Il-parti tiegħu għamilha. U diġà offra lilu nnifsu fuq is-salib għalina. Allura nistgħu ngħidu dak it-tafal ma' għajnejna diġà għamlu. Però li jmiss issa u li aħna nisimgħu aktar mill-kelma tiegħu. Bħalma dak l-ama x'inqallu Ġesu u mur inħasel. Dak qam u mar jinħasel obda mill-kelma ta' Ġesu, aħna rridu nobdu aktar din il-kelma tiegħu. Hekk dan il-Vanġelu, dan ir-Randan qegħdin ngħixuh ukoll fi żmien partikolari ħafna. Għad fl-istorja tagħna anke jekk hawn wħud minna forsi qegħdin jisemgħuna għandhom fuq 100 sena, laqqas dawk ma jiftakru mument bħal dan fl-istorja. Mument li trid tevita totalment lill-oħrajn. Mument li fih ma nistax noħroġ u ngħid kelma mal-oħrajn. Mument li fih li ma nistax immur nixtri li rrid, imma nista' noħroġ biss għall affarijiet essenzjali. Mument aħna poplu Mediterrani mdorrin li konna laqat fl-imkien. Nieħdu gost intaqgħu kemm bħala familji, kemm bħala komunitajiet, kemm bħala komunità ta' fidi fil-Knisja. Dan l-affarijiet ma nistgħux nagħmluhom. Imma mal-mulej qatt m'hemm fallimenti. Mal-mulej dejjem aħna nistgħu nfittxu l-kelma tiegħu. U mument bħal dan jista' jenna mmorru għall-essenzjal. Jista' jenna nibdew nagħmlu distinzjoni aktar bejn dak li hu tad-dinja u dak li hu ta' Alla. Mument bħal dan jista' jgħallimna li l-affarijiet tad-dinja ser jgħaddu. X'hemm hu importanti daqshekk li ma ngħaddux mingħajru. Forsi wħud kellhom f'moħħhom imorru holiday. Forsi wħud kellhom f'moħħhom isifru minħabba xogħol. Forsi oħrajn kellhom f'moħħhom ippjanati tiġijiet. Nindunaw anke daw l-istess affarijiet kemm huma affarijiet tad-dinja u kemm mingħajrhom ngħaddu. U issa li għandna l-ħin il-libertà id-dar, nista' jien jew ninaqgħad aktar mad-dinja jew nillibera ruħi mid-dinja biex inkun liberu biex niltaqa' aktar ma' Kristu. Ejjew nitolbu l-mulej biex f'dan iż-żmien ikun għalina opportunità fejn niltaqgħu mal-mulej fejn nerġgħu niskopru anke dik il-kamra ta' ġew. Fejn nerġgħu niskopru anke li fid-djar tagħna jkollna dik ir-roqqa żgħira, isa kappella żgħira, forsi mkurċifiż żgħir, forsi Santa tal-Madonna, u forsi madwara nixelu xema u nitolbu hemmhekk.
Ejjew nitolbu l-mulejjenna biex dan iż-żmien li qegħdin ngħixu bħala opportunità biex insibu aktar rieda talla u ejjew wkoll ma nagħlqux fina nfusna imma nitolbu għall-oħrajn. Nitolbu għal dawn li qegħdin imutu hekk in-numri huma kbar, illum reġa' fl-Italja, fl-Amerika l-każijiet ġodda, f'Malta wkoll għandna l-każijiet. Ejjew nitolbu għal dawk li huma agonija, ħafna huma agonija bħalissa fid-dinja. Ejjew nitolbu wkoll għal dawk li qed jieħdu ħsieb. In-nurses, it-tobba u dawk kollha involuti biex din il-pandemija ma tħallix daqshekk imwiet daqskemm tista' tħalli. Fiskiet nitolbu fuq dan. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam imbeliwies kont il-kotba mqazza. U tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu, mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti, bi knisja waħda, qaddisa kattolika u apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-lewiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħut il-eżis jew issab kuraġġ, ir-resqu tal-bit tagħna, il-missierna tas-sema li dejjem jismana. Ek nitolbuk mulej Ġesu biex dan iż-żmien għaddis tar-randam differenza li qegħdin ngħixu bil-qawwa tiegħek u bl-obbedjenza għall-kelma tiegħek ikompli jneħħilna kull għama. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew nitolbu għal dak kollha qegħdin agonija mod speċjali frott din il-pandemija. Mhux biss f'Malta imma wkoll barra minn Malta. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ja nitolbu wkoll għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom, kemm it-tobba, in-nurses, kif ukoll għal dawk li qegħdin jieħdu ħsieb min hu marid fid-dar fin-nuqqas ta' mezzi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew nitolbu wkoll għal dawk li huma li għandhom ċerta kondizzjonijiet bħal mid-depression, l-ansjetà, li f'dan iż-żmien ikunu għola biex il-mulej ikunu il-konsolenza u s-sosten tal-qalb tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej. Ejjew issa fiskiet issa kull wieħed waħda minna anke mid-djar tagħkom joffri lil mulej it-talba jitlob għal xi persuna li forsi jaf li għandha bżonn. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Nbirek int mulejja tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ikel tar-ruħ. Nbirek Alla għal dejjem.
Nbirek int mulejja tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Fot tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nbirek Alla għal dejjem. Ntafni mulej meħżuniti u mulej meħżuniti. Itolbuħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat tifħiru l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bil-ferħ ta' qalbna mulej, nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem, u miċ-ċokon tagħna nitolbuk il-grazzja li nqimuh f'idi sħiħa u nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl il-fidi tal-bniedem li kien miexi fid-dlam. U għalina li nitwildu mill-jasar qadim tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu wlied adottivi tal-Alla bil-ħassil ta' twelid ġdid fil-Mawdija. Għalhekk il-ħlejja kollha fis-sema u fl-ard jannulek b'qima kbira għanja ġdida. U aħna mal-qtajja kollha tal-anġli inxandru u intennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġ l-Imqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il-xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u r-ruħ tiegħi tkun infejqa. Għalikom li segmuna mid-dar tagħkom, ser ngħidu issa flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jien nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma jistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu.
u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti dawwal lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwal il-qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tas-sew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak biss li jixraq u jogħġob lilek. Bi Kristu Sidna. Hekk infakrukom li bħalissa fl-isptarijiet hawn sejħa speċjali għad-demm tistgħu tagħtu kemm Malta kif ukoll Fawdex. Fawdex ħajkun miftuħ nhar it-tliet 24 ta' Marzu fil-Berġa tax-Xewkija bejn is-sija u l-5 ta' warnofsinhar. Inħeġġu l-kull min qed jisma'na li hu f'saħħtu bħalissa jkun hawn aktar bżonn tad-demm. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità jew passaport. Għandna stedina wkoll biex nhar l-erba' 25 ta' Marzu tingħaqdu magħna anke fuq Televiżjoni Malta 2 fil-5:30 biex ngħidu r-Rużarju u l-Quddisa. Issa l-appuntament tagħna magħkom ikun għadha fil-Quddisa ta' 8:30 ta' filgħodu u fil-għaxija wkoll il-Quddisa ta' 6:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom miegħek ukoll. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Hekk issa ngħidu 3 Ava Marijiet lil Madonna biex tkompli teħlisna u tkompli taqbeż għalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm.